Is-soktat il-kritika fil-konfront tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista wara li ħarġet biżjed regoli restrittivi deskritti bħala antidemokratiċi u bihom saru sarimi maħal il-kontestanti għal kariga ta' kap biex ma jitkellmux mal-medja, inkluż dal-istazzjon. Fuq talba tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delia nnifsu News kien diġà aċċetta li intervistaħ waqt attività f'San Pawl il-Baħar 2, madankollu ġimġija li ħassara mid-dar ċentrali l-ġimgħa filgħaxija. Din il-mossa tal-Partit Nazzjonalista ġabet barax ta' kritika u kummenti fosthom min-nies li huma mitħla sew tiegħu wara li l-ex deputat nazzjonalista Mario Gallia se jaħdan kollu bħala mentalità ta' assedju. Issa ħareġ anke jitkellem dwarha l-analista politiku David Spiteri-Ġinġel. F'kitba fuq il-medja soċjali wa saħansitra qal kif dan kollu il-Partit Nazzjonalista letteralment iġġennen u tilef il-kontroll u qal kif dawk li jippritkaw u jħampqu fuq id-demokrazija qed ikunu huma li jfarkuha. Spiteri-Ġinġel innota kif din il-miżura li taraqħal il-kontestanti għal kap tal-PN tikxef il-biża li hemm fil-partit stess. Ma tistax tippretendi li fuq barra tajt li inti d-difensur tad-demokrazija u tkun int li sikket dan il-proċess importanti ta' ġurnalismu ħieles għal Spiteri-Ġinġel b'reazzjoni għal dawn it-tattiċi li sejħilhom bħala faxxisti ta' żmien Benito Mussolini. U għatem jikteb li b'dan kollu l-Partit Nazzjonalista mhux qed jiddefendi d-demokrazija iżda qed jifgaħħa. Hija biss inkurenazzjoni f'kamra magħluqa. Ingħaqad f'din il-kritika anke l-professur u d-dekan tal-Fakultà tal-Arti Dominic Fenek. L-ex segretarju ġenerali tal-Partit Laburista qal li l-istin tiegħu jgħidlu l-ordnijiet ta' silenzju huma maħsuba biex jiffavorixxu lil Alex Porch milli lil Adrian Delia. Fil-fatt xi ħaġa li nota wkoll l-ex segretarju ġenerali tal-Partit Demokratiku Marco Cremona waqt li għamel paragun bejn iż-żewġ kandidati għal kif Adrian Delia huwa direttu ċar f'dak li qed jgħid u l-pożizzjonijiet li jieħu bil-maqlub fil-fema tiegħu Alex Porch qed jipprova jintoġob ma' kulħadd u joqgħod idur mal-lewża. Sa dan it-tant laqda studenteska Pals ukoll ikkummentat dwar dan fejn qalet li regoli imposti u restrizzjonijiet fuq il-medja jnaqsu trasparenza u ċarezza lil votanti biex jażlu l-aħjar kandidat. Pals appella lil laqdiet oħrajn simili fosthom il-Kunsill Studenti Universitarji biex jieħdu pożizzjoni fuq il-materja u jkunu konsistenti mhux jitkellmu biss meta jaqblilhom.